Se jkun il-Ministru Conrad Mizzi l-kandidat prinċipali ta' Kastilja biex jikkumbatti l-kandidatura tal-Viċi Prim Ministru Chris Fearn, kif Joseph Muscat iwarrab minn mexxej tal-Partit Laburista fl-aħħar tas-sena. Jidher li fl-aħħar ġimgħat Conrad Mizzi laqqa grupp żgħar ta' persuni leali lejh u minn barra li ħabrilhom l-intenzjonijiet tiegħu li jikkontesta għal kariga ta' mexxej Laburista u tom ukoll karigi speċifiċi fuq xiex għandhom jaħdmu. Dak preżenti għal din il-laqan talbu biex ikunu ta' sostenn u biex jgħinuh ukoll jifforma numru ta' gruppi ċkejknin ta' persuni b'intenzjoni li l-kampanja ta' Conrad Mizzi tkun clean sweep u li tilħaq id-delegati kollha tal-partit. Sa ftit xhur ilu ta' Kastilja kienu konvinti li bejn Ian Borch u Miriam Dalli setgħu jelbu lil Chris Fearn. Iżda issa bla naħħari li jdajfu l-kandidatura tal-istess Fearn ħarġu b'din il-mossa li jżefnu fin-nofs lil Mizzi. Dan għaliex irriżulta li Fearn xorta baqa' l-kandidat favorit mal-maġġoranza tat-tesserati Laburisti. Il-kalkolu ta' Kastilja u li Ian Borch u Miriam Dalli jġibu biżżejjed voti bejniethom biex mal-tesserati jiġu biex jivvutaw bejn Fearn u Mizzi, ta' Ian Borch u ta' Miriam Dalli jingħaqdu ma' ta' Conrad biex jelbu lil Chris Fearn. Minkejja li Conrad Mizzi gawdi ċerta popolarità fost id-delegati Laburisti, fin-nofsinhar u t-tabib Chris Fearn li għandu eruq sodi ħafna u jgawdi ħafna popolarità. Il-Partit Laburista se jkollu elezzjoni għal ħatra ta' mexxej bħalma kellu l-Partit Nazzjonalista u li fiha se jivvotaw it-tesserati Laburisti.